Matul is-sena li għaddiet igradwaw aktar minn 5,800 student fil-livell ta' baċellerat u masters. Dan ifisser żieda ta' 6.6% fuq l-2022. Il-biċċa l-kbira tal-gradwati 52.5% kienu fil-livell ta' baċellerat waqt li 34.9% fil-livell ta' masters. Aktar minn nofs il-gradwati kienu nisa. Fil-fatt l-NSO qal li n-nisa għaddew lill-irġiel fil-livelli kollha tal-edukazzjoni terzjarja. Qal li għal kull 100 gradwat raġel kien hemm 151 gradwata mara. Kien hemm ukoll żieda fl-sħiħ ta' istituzzjonijiet edukattivi li taw edukazzjoni terzjarja matul is-sena li għaddiet. L-NSO żied jgħid li l-maġġoranza tal-gradwati kellhom bejn l-20 u d-29 sena u dawn ammontaw għal kważi 68%. Matul is-sena li għaddiet kien hemm aktar minn 1500 student barrani li kienu jfissru aktar minn 26% tal-gradwati kollha fil-livell terzjarju. L-istudenti barranin li qegħdin jażlu l-istituzzjonijiet edukattivi f'Malta biex ikomplu l-mixja edukattiva tagħhom żdiedu bi 12.3 punti perċentwali fuq is-sena ta' qabel. Il-qasam ta' studju tan negozju, amministrazzjoni u liġi kien l-aktar popolari fost il-gradwati fl-2023, fejn il-gradwati f'dan il-qasam kienu jkopru aktar minn kwart tal-gradwati kollha. Wara dawn kien hemm il-gradwati fis-saħħa u l-benesseri bi 23.2% tal-gradwati. L-NSO qal li l-maġġoranza tal-gradwati kienu qed jiggradwaw minn istituzzjonijiet immexxija mill-Istat. Fl-2023 14.2% tal-gradwati kisbu kwalifika fix-xjenza, t-teknoloġija, l-inġinerija u l-matematika jew fis-suġġetti magħrufa bħala STEM. Minn dawn 557 kienu irġiel fil-waqt li 272 kienu nisa. Il-gradwati nisa f'dan il-qasam żdiedu b'10.1% fuq is-sena ta' qabel, fil-waqt li l-gradwati irġiel naqsu b'6.7%.